L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum 23 ta' Diċembru immexxija minn Patri Charles Mallija, id-delegat tal-Arċisqof għall-Edukazzjoni Nisranija. Waqt il-quddisa tal-lum se jieħdu sem studenti mill-Iskola ta' St. Francis ta' Birkirkara u l-mument ta' talb tal-lum se jibda purċissjoni qasira bil-bambin. Illum nitolbu għat-tfal kollha u nafdawhom fidejn il-Verġini Marija sabiex timxi magħhom, tħarishom u twassalhom għand Ġesu Bambin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtikom merba din il-quddisa lilkom eżis tfal li qegħdin hawn magħna, għandna lil Emily, Maraja, Giulia, Nathan, Zelenio u anka Ella li qed jirrappreżentaw it-tfal li s-soltu bħallum konna niltaqgħu ġewwa il-Kamp Katedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt, tfal mill-iskejjel ta' Malta kollha u konna niċċelebraw din il-festa tal-miliet flimkien. Minħabba ċirkustanzi da ma jistax isir, imma daw it-tfal qegħdin jirrappreżentaw lil-tfal tal-iskejjel kollha ta' Malta. Nilqgħu wkoll fostna lil dawk li qed isegwuna minn fuq it-television. Nippreparaw irwieħna biex niċċelebraw kif jixra din l-Ewkaristija, din il-quddisa biex nisimgħu il-kelma tal-mulej u biex nieħdu sem kif nistgħu fit-qarbina anka tax-xewqa. Nitolbu l-mulej maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin. U billi ħallejt d-dmirijieti, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqadsa Marija dejjem Verġin, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' talb li aħna l-poplu tiegħek qegħdin nagħmlulek biex kif nifirħu bibnek il-waħdini fil-miġja tiegħu fostna bħala bniedem hekk ukoll niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jiġi fis-seta tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari, il-mulej Alla tiegħek jgħid f'nofsok. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajad bil-firħ ta' qalbek, bint Sion, Iżrael sema leħnek. Infex flejna u ifraħ b'qalbek kollha, bint Ġerusalemm.
Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa l-dewa tiegħek. Is-Sultan Iżrael il-mulej u f'nofsok, ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalemm, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerir li jsalva. Minħabba fik jintenna bena kbir fi mħabtu ġeddek, jinfex minħabba fik f'għajat ta' ferħ, palli kieku f'jum ta' festa. Il-kelma tal-mulej irroddu ħallil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien għanu ġusti bil-ferħ lil-mulej, għanulu għanja ġdida. Għannu ġusti bil-mulej, għannu għanja ġdida. Faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra, għanulu fuq l-arba paċar kordi, għanulu għanja ġdida. Doqqulu bis-sena u bleħen qawwi ngħidu flimkien. Għannu ġusti lil-mulej, għanja ġdida. Imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ini l-ġent lil-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel b'wirtu ngħidu flimkien. Il-mulej għanna ġdida. Ruħna tixxena għal-mulej u l-għanju u t-tarka tagħna. Fih jinsab lena ta' qalbna. Fl-isem qadis tiegħu it-tama tagħna ngħidu flimkien. Għannu ġusti lil-mulej, għannulu għanja ġdida. O xemx tiela, dija tad-dawl u ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja u dawl lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-der tal-mewt. Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-ġranet, Marija għamet u marret ħaffef lejn il-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elizabetta. Ma li Elizabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, ma li smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ftit ħsibiet kejkna fuq il-qari li għadna kif smajna. L-ewwel qari ikellimna ħafna li huwa ma nafx jekk innotajtux ukoll li huwa proprju l-qari ta' nhar il-ħadd li għadda. U jkellimna fuq ajjat ta' ferħ qegħdin nifirħu, infexxu flena u ifraħ. U jgħidilna min sa jifraħ? Bint Sion, bint Ġerusalem. Min huma bint Sion u min huma bint Ġerusalem? Bint hija t-tifla, sewwa t-tifla ta' xi ħadd, però hawnhekk hija l-bint tirrappreżenta ngħidu bint Ġerusalem, it-tifla ta' Ġerusalem li qed tgħid il-poplu ta' Ġerusalem, in-nies ta' Ġerusalem, il-poplu ta' Ġerusalem. U Ġerusalem kif intom tafu hija l-belt kapitali ta' Iżrael. Għalhekk qiegħda tirrappreżenta bħal mintom it-tfal hawnhekk qed tirrappreżentaw it-tfal kollha ta' Malta, Ġerusalem tirrappreżenta il-poplu kollu ta' Iżrael. Tajjeb mela
bint Ġerusalem tfisser il-poplu kollu ta' Iżrael. U l-kelma Sion hija kelma oħra jew titlu ieħor għall-belt ta' Ġerusalem. Mela il-poplu kollu sa jifraħ. U naħseb jiena din hija dak l-esperjenza li aħna ngħaddu fil-miliet. Prattikament kważi d-dinja kollha fil-miliet tifraħ. U għaliex tifraħ, speċjalment aħna l-insara xaw min jifraħ għaliex huma holidays jew għax huma fejn nagħmlu festa flimkien u nkunu flimkien. Imma aħna l-insara għaliex nifirħu flimkien. U l-qari tal-lum jgħidilna għaliex. Jgħidilna għaliex f'nofsok miegħek m'intix waħdek għandek il-mulej. Il-mulej qiegħed magħna. Fil-fatt wieħed mill-ismijiet li għandu Ġesu huwa dak ta' Immanuel. Alla qiegħed magħna, maħniex waħedna, maħniex abbandonati, maħniex minsija. Naħseb veru li kultant aħna neħdu gost nkunu waħedna, però neħdu gost ħafna drabi li nkunu mal-oħrajn. Nifirħu mal-oħrajn, niċċelebraw mal-oħrajn, nilagħbu mal-oħrajn. Tajjeb u naħseb niddejqu li kieku nkunu waħedna. U l-Vanġelu tal-lum ukoll għandna laqa ta' żewġ nisa li jiltaqgħu flimkien u jifirħu b'xulxin. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidulu il-Vanġelu ta' Santa Eliżabetta. Ma niltaqgħux magħha iktar fil-Vanġelu ftit għandna dwarha, imma llum huwa l-Vanġelu tagħha. Santa Eliżabetta mara li kellha ftit ta' żmien, kienet anzjana. Però issa ħajkollha baby wkoll, ħajkollha tarbija wkoll. U tiġi din it-tfajla, il-Madonna Marija, tiġi sewa u tiltaqa' magħha, u tiġi tifraħ magħha u tiġi tiltaqa' magħha. U l-qari jgħidilna, l-Vanġelu ta' San Luqa jgħidilna li Eliżabetta mimlija bl-Ispiritu Santu, u aħna tajjeb niftakru li anke aħna għandna l-preżenza tal-Ispiritu Santu fina. L-Ispiritu Santu, pereżempju, irċevejnieh b'mod partikolari meta ħadna l-Griżma. Nirċevuh kull darba wkoll li nieħdu xi wieħed mis-sagramenti tajjeb. L-Ispiritu Santu huwa dak li jimbuttana ħajjarna biex nagħmlu affarijiet tajba, jtina l-kuraġġ biex nitolbu u jimlina bil-qawwa tal-mulej. U din Eliżabetta mimlija bl-Ispiritu Santu tajt dan il-kliem, tajt lil Marija, imbirka inti, imbirka tfisser il-mulej miegħek, imbirka tfisser il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, u fl-aħħar jgħidilna wkoll u nikkonkludu b'dan il-ħin, ħinja inti, imbirka inti, għax emmint dak li qallek il-mulej. U aħna nemmnu fil-kelma tal-mulej u għalhekk aħna wkoll imberkin. Issa wara li smajna l-kelma tal-mulej li iberikna wkoll u jagħtina l-qawwa biex nitolbu tal-Ispiritu Santu, nixtieq nistieden lilkom it-tfal sabiex tagħmlu t-talbiet f'isem kulħadd. Nitolbu għall-Knisja Universali sabiex il-mulej ikompli ħarisa iżaħħaha fil-fidi u jimlija bil-kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment għal dawk il-pajjiżi li huma milquta minn gwerer u minn inġustizzji kbar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal kollha tad-dinja, speċjalment dawk li qegħdin issofru l-ġuħ, in-nuqqas ta' edukazzjoni u s-saħħa minħabba l-egoiżmu ta' xi adulti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-iskejjel tagħna u tad-dinja kollha, għall-edukaturi, l-impjegati l-oħra kollha, għall-ġenituri u għall-sħabna l-istudenti kollha, sabiex il-koll flimkien naħdmu ħalli ġissawwar soċjetà aktar ġusta u ħanina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha tagħna sabiex il-mulej jiberikhom,
jagħtihom dak kollu li jeħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-eżis li ħallew din id-dinja, familjari u studenti sabiex il-Mulej jagħtihom il-missieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha speċjalment dawk mill-quta mill-COVID-19 sabiex il-Mulej jagħtihom il-fejqan u jkompli jimla l-qlubhom ħafna sabar u kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nistidinkom il-kol intom anke li qed isseguna mid-dar biex kulħadd jagħmel it-talba tiegħu f'qalbu. Tolbuk Mulej il-talb kollu li għamilna kemm bil-kliem u anke dak li għamilna f'qalbna biex tisimgħu hekk kif smajt it-talb tal-poplu tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim Mulej lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tassew Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-bidu tal-kollu, u bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dejjir il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal.
ħudu xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-nedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Ċas, mal-Isqof Joseph, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawn tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu kati lina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzom mal-La Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli, ma' Santa Elisabetta u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa bħalma kienet Santa Elisabetta mimlija bl-Ispiritu Santu, u anke aħna mimlijin bl-Ispiritu Santu, nitolbu l-kol flimkien kif għallimna Ġesu stess. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fijant li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Fit-talba li ħnamlu issa, ħanirrepetu dak li qalintilna Santa Elisabetta, ħenjin dawk li jemnu li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejq.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tijak isib dejjem ħarsin qawwi f'dawn il-misteri qaddisa li fihom jieħu sem u li bit-tjieba sħiħa joqgħod taħt is-seta tiegħek ħalli jikseb dejjem iżjed is-salvazzjoni fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Komplu bil-talb tagħna. Issa ngħidu l-Rużarju mbagħad wara nagħtu l-barka wkoll. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Flejlet u nhar il-miliet inħeġġukom tinaqdu magħna ċ-ċelebrazzjonijiet immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Il-funzjonijiet huma miftuħa għal pubbliku skont il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u dawn se jixxandru fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti omna għalik jisma' tal-tana. Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħaqti għalina, daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u li inti omna, għalik jisma' tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum it-tieni misterju huwa proprju dak li qrajna fil-Vanġelu tal-lum, meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. Iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj ħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun li titin kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk, nikkontemplawk fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun li titin kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija,
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti omna li kismattat tagħna Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidrawk, nikkontemplawk meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddiskuti mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim sanajdu salvariġina fl-imkien, slim għalik sultana, om ta' ħnina ħajja ħlewa, ta' matana slim għalik li l-ek inajdu, għalix aħna t-turufnati u li teva, li l-ek itniedu, aħna li nifku norfu fil-bwiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijak ta' ħnina, u rina wara dan it-turufnament li l-ġesu, frottimbirek ta' ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mittinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jidi fuqhom. u jistrieħu fis-sliem. Amen. Ngħidu l-litanija mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull ġiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farraġ tal-migranti. Itlob għalina. Farraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin, San Giuseppe, itlob għalina. Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.